Is-sillabu tas-sekk huwa mfassal sabiex iħarreġ l-istudenti fil-ħiliet ewlenin marbuta mal-Malti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Carlston Grima, uffiċjal edukattiv tal-Malti, sabiex jitgħallem aktar dwar is-sillabu tas-sekk tal-Malti. Minn żmien għal żmien tinħass il-ħtieġa mill-bord, ġifieri mill-bord tal-Medsek illi jiġi aġġornat is-sillabu tas-sekk. Ovvjament il-Malti bħal kull suġġett ieħor ukoll ikollu l-bżonn li jinbidel, jiġġedded u jaġġorna ruħu wkoll. Ovvjament peress li bdiet il-bidla tas-sillabi fl-iskejl primari u fl-iskejl sekondarji, xtaq li issir din il-bidla wkoll fis-sillabi tas-sekk u anke li ikunu mera ta' dak li qed isir fil-primarja u fis-sekondarja. Is-sillabu tas-sekk il-ġdid huwa maqsum fi 3 snin għal fatt illi daħal l-assessjar kontinwu fis-sillabu tas-sekk. Allura fejn qabel is-sillabu tas-sekk kien jibda fl-10 u fil-11 sena, issa se jkun qed jibda mid-9 sena, mill-Form 3. Dan għaliex se jkun qiegħed jinkorpora miegħu l-assessjar kontinwu. Ħaġa interessanti li nsibu fis-sillabu l-ġdid tas-sekk huwa illi il-bord tas-sillabu ħaħsib li jagħti kemm jista' jkun importanza lil ħiliet u l-oqsma tal-lingwa. Mela allura rajna illi daqskemm tingħata importanza l-qasam tal-letteratura, għandu wkoll jingħata importanza l-qasam tal-grammatika. Kif ukoll l-4 ħiliet ewlenin tal-lingwa: il-kitba, il-qari, is-smigħ u t-taħdid. Din id-darba is-sillabu tas-sekk huwa differenti, fil-fatt huwa mdaqqas, għandu l-fuq minn 200 paġna, imma għaliex? Għaliex l-allima għandu gwida ta' kollox. Mhux biss għandu il-kriterji tal-assessjar, il-kisbiet mit-tagħlim fuq xi se jkun qiegħed jibni l-lezzjonijiet tiegħu, imma s-sillabu wkoll għandu il-coursework kif ukoll għandu wkoll mudell ta' kif għandu jsir kif għandha jew kif se tkun il-karta tal-eżami. Ħaġa wkoll interessanti li naħseb qiegħda ssir ukoll għall-ewwel darba, speċjalment anke fl-iskejl tal-istat, hija l-ħidma kollaborattiva. Għaliex? Forsi fejn qabel l-allima tal-istess skola jew kulleġġ kienu jaħdmu flimkien, din id-darba bl-inizjattiva tal-kapijiet tad-dipartiment tagħna qabdu l-kulleġġi kollha flimkien u l-allima kollha tal-Malti ddeċidew li jaħdmu flimkien. U allura qegħdin naraw għall-ewwel darba ħidma kollaborattiva unanima fejn l-allima kollha tal-Malti qegħdin iħejju u jippreparaw riżorsi flimkien biex eventwalment joħolqu l-aħjar riżorsi u l-aħjar materjal għall-istudenti tagħna. Punt interessanti li nsibu fis-sillabu ġdid tas-sekk huwa li tajna importanza ċertu affarijiet li forsi qabel ma tkonniex nagħtuhom importanza. Biex nagħti eżempju. Fil-ħila tal-qari, l-eżami kien ikollu it-taħriġ il-fem. Wara l-istudent kull ma kien jagħmel kien jaqra s-silta u kien iwieġeb il-mistoqsijiet. Din id-darba ħsibna naqra iktar u għedna imma l-qari, il-komponent tal-qari hekk biss, u ndunajna li konna qegħdin nitilfu ħafna. Allura x'għamilna? Tajna importanza wkoll il-qari fejn pereżempju mistoqsijiet fl-eżami jistgħu jkunu pereżempju fuq il-preġudizzju tal-kittieb. Jew inkella ir-relazzjoni tal-istampa mal-kitba li jkollok, jew it-titlu. Għaliex il-kittieb għażel dak it-titlu partikolari jagħmel sens mal-ġeneru miktub? Fejn qabel forsi fl-eżami tas-sekk l-antik kien ikollok kitba kif inhi sħiħa miktuba, jekk l-argument il-qari huwa meħud minn artiklu, ara l-istudent se jkun qed isib il-ġeneru tal-artiklu qudiemu. Aħna bħala board ħassejna li huwa importanti li jkun hemm pont mill-eżami tas-sekk għal meta student jagħżel li jkompli jistudja fl-intermedju u l-avvanzat. U allura ħassejna li l-komponent tas-semantika għandu jkun ukoll introdott fis-sekk. Allura għall-ewwel darba
Appart il-morfoloġija u s-sintassi fil-binja tal-kelma u l-binja tas-sentenza, ikollok ukoll l-aspett tat-tifsir tal-kelma. U bil-mod il-mod inkun qegħdin nippreparawhom bil-mod il-mod għal l-intermedju u l-avvanzat. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.